Sinjuri nsemmilkom nilqakom għal programmi ieħor ta' Flusek. Għal-ewwel parti tal-programmi llum ħanamlu kuntatt virtwali ma' Sur Albert Frendo, Chief Credit Officer tal-Bank of Valletta, fejn se nitkellmu miegħu dwar inizjattivi li qed jieħu l-bank sabiex jgħin lin-negozju u l-pubbliku in ġenerali f'dawn iż-żminijiet straordinarji. Albert, insellimlek u nilqek għall-programm. Albert, il-Bank of Valletta mill-ewwel ħabbar inizjattivi biex ikun ta' assistenza lin-negozji Maltin hekk kif faqat il-pandemija tal-COVID-19. L-ewwel li tħabbar kien il-fond ta' assistenza ta' 10 miljun euro. Fiex jikkonsisti dan il-fond? Insellimlek u nsellem it-telespettaturi. Naturalment kif faqet il-pandemija, aħna naturalment li għandna il-pols tas-suq, ma l-ewwel realizzajna li hemm ġiex miżuri importanti li jittieħdu biex tiġi salvagwardja ta' sitwazzjoni. U prattikament dawn huma li naturalment fejn jistgħu il-klijenti jissospendu jew jiddifrixxu l-pagamenti tagħhom ħadd ċertu nifs, però mbagħad iktar importanti minn hekk li ninġektjaw il-working capital flows fl-ekonomija. L-ekonomija mingħajr likwidità ma taħdimx, speċjalment dal-perjodu fejn hemm nixfa ta' beħ. Allura naturalment jekk il-business irid jibqa' ħaj u dħul prinċipali tiegħu naqas jew sparixxa, l-unika mezz li jissalvgwardjaw ruhom huma b'żewġ mezzi. Jifħu l-kaxxun tagħhom naturalment jaraw m'għandhomx flus u naturalment iduru fuq il-bank u jaraw kif il-bank jista' jgħinhom. Allura minn dak il-ħin stess aħna minna fond kien l-iktar f'moħħna naturalment il-kumpaniji żgħar l-iktar vulnerabbli għax għall-kumpaniji kbar bqajna inservu klijenti on a case-by-case basis, pero fejn l-klijenti żgħar biex nisimplifikaw il-ħajja u nżidu l-effiċjenza, għamilna fond ta' 10 miljuni for working capital facilities, propju għal working capital. Da mhux żmien naturalment il-klijenti qed jabbuċċawna għall-investimenti, dan huwa żmien fejn il-klijenti qed jiffaċċinawna to survive, biex naturalment jibqgħu għaddejjin. Allura naturalment għandhom il-pagi tal-ħaddiema, għandhom ċertu kredituri, u spejjeż oħra naturalment li jridu jibqgħu jieħdu ħsiebhom. Dal-fond ta' 10 miljuni għadna li għal kull klient jista' jieħu sa massimu ta' nofs miljun u fuq jistellef fuq 3 snin, moratorium ta' 6 xhur, naturalment l-estimi tal-lum li jistgħu jinbidlu għal wara 6 xhur jekk Alla jrid forsi nerġgħu ġew normalità u naturalment jibdew jħallsu dak li jkunu selfu wara fuq medda ta' 3 snin. Nixtieq ngħid però li tant kellna domanda kbira kif naturalment stennejna li wara l-ewwel ġimgħa mhux talli użajna l-ewwel fond ta' 10 miljuni, però kellna niftħu tieni fond ta' 10 miljuni oħra u fil-fatt ħabbarna fil-press release il-biera li ħadna kollox kellna 12 miljun li naturalment aħna kummittajna u dak in-numru baqa' jitla' u llum ġifieri naturalment iċ-ċifra komplet tola iktar minn hekk. Kif nerġa' ngħid dan huwa l-bidu. Ħanikkommettu ruħna l-iktar fondi biex ngħidu l-ekonomija. Albert, biex nibdew nitkellmu fuq in-negozji, il-bank kif qed jassisti lin-negozji? Kif qed ngħid naturalment il-negozji bħalissa hemm ħafna inċertezza u ħafna nkwiet. Naturalment, ġifieri għandek meta għandek dil-marda għaddejja, naturalment għandek is-saħħa tan-nies u l-att umanitarju, però naturalment għandek is-saħħa tal-business u li aħna naraw li l-business jissurvivja tal-perjodu. Issa naturalment hija realtà li minn il-business li kellu ċertu fundamenti, ċertu saħħa għandu iktar probabilità li joħroġ minnha, business li kellu ġar problemi naturalment ħajsib iż-żminijiet iktar diffiċli. Però nerġa' ngħid l-obbligu tagħna huwa li ngħinu. L-iktar mod li qed ngħinu huwa naturalment huwa b'mod li b'mod prattiku. Ġifieri aħna ir-relationship managers tagħna din hemm biex jisimgħu jgħinu. Jekk huwa trade finance tagħna llum qegħdin miftuħin mis-7 ta' filgħodu sa 8 ta' filgħaxija. Naturalment għax il-kummerċ li għaddej u anke ma niltaqgħux man-nies b'mod li qed niltaqgħu wkoll, però llum qed ukoll nużaw naturalment il-medja l-oħra biex naħdu ħsieb bit-tista. Barra minn hekk naturalment minn qed jaffiċċinana qed naraw il-bżonnijiet tiegħu u ntuh moratorium naturalment meta dak speċi dak l-iktar industri li huma melquta direttament jew indirettament li tista' tvarja 6 xhur skont il-bżonnijiet naturalment tal-klijent u kif fatt ukoll qed ninġettjaw
working capital facilities. Flus naturalment biex naraw li f'medda ta' 3 xhur għal 6 xhur il-kumpanija tkun tista' tiqbad. Biex nagħmlu dawn iqafaw, naturalment qed nitolbu ġiex affarijiet bażiċi. Waħda huwa li test ma' bejn u ieħor kemm ħatkun id-daqqa biex inti da' 6 xhur taqbad dejn, u l-oħra naturalment irridu naraw li jekk ħasal lejn il-passat u fil-futur huwa diffiċli biex tagħmel ħafna projections, mara mill-passat x'tabbilta għandek biex tħallas biex inti naturalment il-libsu il-libsa li tixraqlek. Appell żgħir naturalment il-business people huwa li dawn aħna il-veritajja li qed niffinanzjaw it-telf. Dawn huma żmien ta' telf qed niffinanzjaw it-telf. Allura fl-interess tagħhom li s-self jiġi t-tieni parti. L-ewwel parti huwa kemm jista' jkun jaqtaw l-uġiet, jiġifieri jagħmlu eġerċizzju dixxiplinat ħafna u aggressiv kif dak 6 xhur naturalment l-ispiża tkun kemm jista' jkun inqas naturalment jissalvgardjaw l-impjiegi tan-nies tagħhom. U naturalment magħha mbagħad jaraw x'finanzjarment hemm bżonn li dak naturalment mbagħad ikun jiġi mħallas fi żmien taħt. Ġifieri ma' dawn in-negozji li qed insemmu, is-self-employed qed jiġu assistiti wkoll, Albert? Bla dubju, ngħidlek l-iktar naturalment li għandna għal-qalbna ma ngħidix bħala klixxe huma dak il-klijenti żgħar u self-employed. Għaliex għax dawn naturalment huma l-iktar vulnerabbli għaċ-ċaqliq tas-suq. Dejjem speċjalment bħal dażminijiet. Allora naturalment għandna il-business centers tagħna u għandna l-branch network tagħna li huma earmark ta' dak tip ta' nies fejn dawn mdorrin jiġu jaqbdu jidħlu naturalment ikellmu l-manager, ikellmu relationship manager. Fil-waqt li naturalment maħniex qegħdin nippromovu face-to-face meetings għal ġid tal-klient u għal ġid tal-istaff tagħna stess. Però naturalment l-aċċess huwa kontinwu huwa l-ħin kollu, diskussjonijiet qed isiru biex naturalment ngħinuhom. U ngħinuhom bl-istess kif spjegajt qabel billi nagħtu l-likwidità għax bħalissa l-iktar ħaġa l-ingredient essenzjali biex ngħaddu minnu dan huwa naturalment hija l-likwidità. Issa, daw il-bank ħabbar ukoll assistenza lill-individwi li għandhom bżonn. Fiex tikkonsisti din l-għajnuna? Kif aħna sa ħaġa li tinduna f'dak ċirkustanzi hija r-rabta bejn il-business u l-individwu u bejn settur u ieħor. Ġifieri waħda milli qed nisimgħu wkoll imma xiex dak settur mhux l-ieħor u għandek ċertu raġuni. Jekk jiena naħdem fit-taxi u kont fit-taxi l-airport, vera minix direttament fil-hotel business jien, ma naturalment jiena dependenti totalment mit-turizmu. Allura naturalment daqqa waħda kellna ħafna setturi li intlaqtu. Kemm tat-turistiċi, setturi tar-retail, skejjel, kull ma semmi naturalment għax naqas id-disposable income. Meta naqas id-disposable income jaffettwalek kemm l-obbligi tiegħek kummerċjali u kemm l-obbligati tiegħek personali. Ħafna minn nies naturalment huma sidin ta' djarhom jew isiru sidin ta' djarhom, allura naturalment għandhom commitments ta' home loans u xi personal loans. Hemm ukoll naturalment aħna qegħdin naturalment noffru moratorja biex naturalment ngħinhom jgħaddu minn dan iż-żmien. Appell wieħed però nixtieq nagħmel u nixtieq nuża dal-med biex nagħmel dal-appell. Naturalment, fil-waqt li kulħadd jaffiċċinana għall-moratorium, speċjalment tal-home loans, mu fl-interess ta' ħadd li jekk għadu għaddej bil-paga jieħu l-moratorium. L-importanti li bħala ekonomija il-flus jaqgħu jiċċirkulaw, għax jekk ma jiċċirkulawx il-flus immutu, u barra minn hekk l-iktar ħaġa importanti li billi tipposponi d-dejn ma tagħmel l-ebda ġikla lilek u laqqas il-familja tiegħek meta naturalment għandek il-paga għadha dieħlek, il-paga naqsitlek jew sparixxietlek, ovvjament ħanejnu, però jekk il-paga għaddejja normali, mhux kwestjoni li tippanikja, jekk ikollok problema għada ħassibna biex ngħinuk. Però titlobx il-bank illum xi ħaġa li inti m'għandekx problema biha. Il-problemi ġajdin hemm u sfortunatament għandna ħafna problemi, ma nikkrejawhomx aħna, ġifieri ma nikkrejawx problemi li m'hemmx. Ġifieri fejn inti m'għandekx bżonn ta' moratorium, tkun ħasra qed taħli ħin tiegħek u bħalissa niddeqnu tal-kelma taħli ħin tagħna fis-sens li il-kelma bl-Inglis we are overwhelmed, ġifieri id-domanda għal-għajnuna hija kbira, ġifieri ġast fuq affarijiet personali kellna fuq minn il-klient dell-aħħar ġimgħa li kuntattjana għal ċertuni oħra naturalment biex ngħinuh. Qed ngħinu wkoll naturalment min ikollu bżonn credit card fuq credit card iktar għajnuna jew xi naqra overdraft żgħira, naturalment kulħadd on a case by case basis,
li ma rridu noqogħdu attenti li aħna klijenti ngħinuhom, mhux intuhom dejn li għadha pitada ħajkun problema għalihom. Allura dik hija l-obbligu tagħna u l-ikbar obbligu tagħna aħna li ma naqtgħux linja imma naturalment naħdu ħsieb il-klijenti tagħna u nlobshom il-libsa li tiġihom illum u iktar importanti għada. X'għada naturalment l-ekonomija ħadd tieħu ċertu żvilupp biex tirpilja u meta tiġi biex tirpilja n-nies naturalment kapaċi jgħaddu minnha naturalment u jekk Alla jrid nerġa' niġu fis-sitwazzjoni ta' qabel di fażjoni kera naturalment li għaddejjin tal-pandemija. Albert, il-gvern tal-aħħar ħabbar diversi miżuri. Dawn kif jikkumplementaw dak li ħabbar il-bank? Naturalment jikkomplementaw ħafna. Naturalment il-miżuri tal-gvern għandhom għan wieħed naturalment biex jissalvagwardjaw l-impjieg. U dak l-oġġettiv huwa importanti ħafna kif tafu l-ekonomija tirpilja meta naturalment in-nies ikollhom flus f'idej, meta n-nies ikunu qed jaħdmu u meta jkollhom in-nies aspettattiva pożittiva għal għada. Allora jekk naturalment dax iż-żmien li ħana ddum il-pandemija jirriżulta f'unemployment kbir ħaddum ħafna l-ekonomija biex tirkupra. Però kif tafu l-gvern ma tax il-kumpens kollu naturalment ta' parti mill-għajnuna lil ċerti setturi. Dik fejn fiha nnifisha titlob għajnuna supplementari addizzjonali mill-banek u naturalment mill-entrepreneurs nifishom. U hemmhekk fejn l-banek, jiġifieri barra l-għajnuna tal-gvern, naturalment il-banek jitlu biex jagħtu l-likwidità li hemm bżonn addizzjonali ma' dik tal-gvern naturalment biex il-kumpaniji kapaċi ħassu kredituri u l-impjegati tagħhom. Dik hija parti minnha naturalment ħaġa aktar importanti li ħanaraw nisperaw fil-ġranet u l-ġimgħat li ġejjin huwa il-garanzija li ħareġ il-gvern il-fuq minn 300 miljun euro, s'issa ngħidu l-aħħar turi għandna 350 miljun, li naturalment ħajtihom lil Malta Development Bank biex tħaddimhom u naturalment aħna il-banek kollha bid-darba mhux il-Bank of Valletta biss jista' jislifhom lill-entrepreneurs. L-entrepreneurs id-darba mhux ġast SMEs imma mitkebsu naturalment ukoll il-large caps dawk li jimpjegaw ħafna nies. Jiġifieri meta tara kollu naħseb li ħajkun hemm l-infrastruttura biex nistgħu ngħinu l-investituri tagħna. Stalina bħala banek naturalment li aħna jekk ikun hemm kollox in place naturalment nagħtu il-finanzjament malajr kemm jista' jkun biex iktar mal-flus they flow l-ekonomija jitlu fl-ekonomija iktar naturalment ikun hemm stabilità u iktar ikun hemm inqas biża' ta' nies jitolbu jobs tagħhom u xi businesses li jintilfu. Huwa ħajkun żmien diffiċli, ġifieri m'hemmx ħolm fuq dis sitwazzjoni, ġifieri ħajkunu żminijiet diffiċli. Però naturalment bil-għaqal tal-businessmen, bil-għaqal tal-banek u naturalment ukoll bl-għajnuna meħtieġa mill-gvern naħseb li bħala pajjiż għandna l-abilità li noħorġu minn dan iż-żmien ferm diffiċli.